Fil-mira tal-protesti vjolenti fil-Belt Valletta qed jispiċċaw anke nies li m'għandhomx x'jaqsmu xejn mal-iskop li għalija suppost qed isiru l-istess protesti. Wara l-kliem u x-xenn lejn il-membri parlamentari tal-Gvern u tfieħ ta' ġebel u muniti lejn il-karozzi tagħhom kif ukoll l-assalt fuq il-bini tal-Parlament u l-Berġa ta' Kastilja, issa l-intimidazzjoni qed tinfirex li jkun min jiġi quddiem għajnejn uħud mid-dimostranti. Fjum ir-Repubblika ma kinux biss il-Pulizija u l-membri tal-Forzi Armati li laqtu it-tajjir u l-insulti waqt il-qadi ta' dmirijietom. Imma anke l-atleti tal-Special Olympics li dak il-ħin insertaw diħlin fil-Palazz tal-President fejn kienu se jirċievu il-medalja għal qadi tar-Repubblika. F'kumment li ġie ippubblikat fuq il-mezzi soċjali mill-ġurnalist Brian Hansford, li kienet vittma ta' dan l-aġir, spjegat kif it-tfal u żgħażagħ b'diżabilità ġew imżebilħa b'kummenti mhux flokhom minn dawk li kienu qed jipprotestaw. Kien ovvju li kien kumment barra minn loku, aħna t-tfal tagħna ma nħarsux lejn politika, ma nħarsux lejn kuluri, daw sempliċement stelaw jirrappreżentaw il-Malta f'event barra minn Malta. U ġabu l-onuri fissem Malta u koll u ħassewhom it-tfal li minflok hemm nies li qegħdin jifirħu bihom u minflok hemm nies li qed jgħidulhom proset kien hemm nies li kważi ppruvaw jiddieħqu bihom. L-om qalet li dawn l-atti għandhom jifqu b'mod immedjat u appellat għall-laqda fil-pajjiż. Nemmen li bħalissa għandna bżonna iktar minn kull żmien ieħor, speċjalment issa li ġej il-miliet, jekk jogħġobkom kompli appella għall-laqda għaliex dawn l-atti huma degrading għall-persuna. Intant fi żviluppi oħra, wieħed mill-esponenti ewlenin ta' dawn il-protesti, l-avukat Andrew Borg Cardona, kiteb fuq Facebook li f'jum ir-Repubblika u kien wieħed minn dawk li niżlu fit-toroq bejn id-9 ta' filgħodu u n-nofsija ta' wara nofsinhar. Ftaħar li m'applika għall-ebda permess biex tkun organizzata din il-protesta u sfida lill-awtoritajiet biex jekk ma jogħġobhomx jieħdu passi kontrih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.